Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien meta ra ruħu mdawwar b'ħafna nies, Ġesu ordna li jaqsmu għax-xatt ieħor. Imbagħad resaq fuq wieħed mill-kittieba u qallu: Mallem, tmur fejn tmur, jiena niġi warajk. Imma Ġesu wieġbu: il-volpijiet għandhom l-għerien tagħhom u l-asafar tas-sema l-bejtiet, iżda bin il-bniedem m'għandux fejn imitt rasu. Ieħor wieħed mid-dixxipli qallu: Mulej, ħallini l-ewwel immur nitfel il-missieri. Ġesu wieġbu: imxi warajja u ħalli l-mejtin jidfnu il-mejtin tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Lilek Kristu. Hemm siltiet fl-Evanġelju fejn Ġesu qisu ikun f'burda ta' ħażina. Xejn ma jogħġbu. Din tal-lum hija waħda minn dawn is-siltiet fejn minħabba li kien imdawwar b'ħafna nies jgħidilhom lid-dixxipli biex jaqsmu għax-xatt ieħor, imbagħad hemmhekk ikellmuh tnejn, wieħed mill-kittieba u ieħor mid-dixxipli tiegħu. Lill-kittieb dan wieħed mill-kittieba li kellem il-Ġesu u qallu: tmur fejn tmur nimxi warajk. Ġesu flok isu ħeġġu kważi jaqtalu qalbu bil-mod kif ikellmu. Isu jitfilu il-ħeġġa tiegħu. Forsi minn moħħna jaddinna dan il-ħsieb, imma saħħa għallek li se jimxi warajk kull fejn tmur. Allura titfilu l-entużjażmu tiegħu. U lill-ieħor, wieħed mid-dixxipli, illi qallu ħallini mmur nitfel il-missieri, Ġesu jgħidlu: ħalli l-mejtin jidfnu l-mejtin tagħhom, imxi warajja. Isu għalina tinstema' stramba din, kważi inumana. X'irid jgħid Ġesu hawnhekk? L-ewwel nett Ġesu jara l-qalb. U Ġesu meta jħares lejn dawn it-tnejn min-nies jara l-qalb tagħhom u jaf x'għandhom bżonn l-aktar illi jisimgħu. U allura lil dak wieħed mill-kittieba illi urih dil-ħeġġa biex jimxi warajh u jkun dixxiplu tiegħu, Ġesu jgħidlu: għaraf għal xiex int trid tidħol bħala dixxiplu, ikun ċar miegħu, jgħidlu hija ħajja ta' sagrifiċċju u ta' ċaħda. U rrid jgħidlu: jekk inti qed taħseb illi timxi warajja għal xi skop ieħor, pereżempju għal poter jew għal flus jew għal proprjetà biex ikollok post tajjeb, erġa' ħsibha. Dan hu Ġesu li jitkellem ċar u li jrid illi min jimxi warah ikun jaf ċar. Ma nafux dan x'għamel, l-Evanġelju ma jgħidx jekk wara il-kliem ta' Ġesu mexiex warah jew telaqlem, ma l-kliem ta' Ġesu baqa' dejjem ċar għal kull min irid ikun dixxiplu tiegħu. Il-ieħor li kien diġà dixxiplu meta jgħidlu ħalli immur nitfen il-missieri, iridu nifhmu hawnhekk li Ġesu mhux qed jgħidlu turix rispett lejn il-ġenituri tiegħek, dak hu kmandament Alla. Imma qed jgħidlu għaliex meta dan jgħid nitfen il-missieri biex niftehmu ma kienx jiġifieri ħalli nimur għall-funeral, qed jgħidlu ħalli nistenna sakemm imut missieri u mbagħad insir dixxiplu tiegħek. Ġesu qed jgħidlu inti ma tistax tagħżel li tkun dixxiplu wara
li jifdal xi ħaġa fil-ħajja, imma għandek tażel il-priorità li tkun dixxiplu timxi warajja il għaliex dik tgħinek imbagħad kif għandek tgħix inkluż mal-familja tiegħek. U allura dan huwa il-messaġġ sabiħ li għati lilna llum Ġesu. L-ewwel nett aħna li aħna dixxipli tiegħu jfakkarna li ħajja kultant ta' sagrifiċċju ta' ċaħda. Maħniex msejħin biex nimxu mal-kurrent. X'qed jagħmel ħadd ieħor nagħmlu aħna. Mhix dik is-sejħa tagħna bħala dixxipli. U jsejħilna wkoll Ġesu biex ikollna il-prijoritajiet f'posthom. Mod li nażlu lilu l-ewwel u jkun l-ewwel fil-ħajja tagħna. Imbagħad hu jurina kif għandna ngħixu bħala dixxipli, jurina żgur kif għandna nirrispettaw u nħobbu lil tad-dar, il-familja. U jurina kif ngħixu bħala dixxipli hawn min li bħala dixxiplu ta' Ġesu għadda l-ħajja tiegħu jew ħafna mill-ħajja tiegħu jieħu ħsieb bożża lill-ġenituri tiegħu. U għamel dan propju biex jgħix is-sejħa jew tgħix is-sejħa tad-dixxiplu ta' Ġesu. Ġesu jurina hu mbagħad u dan hu s-sabiħ meta nażlu lilu l-ewwel u jurina b'mod ċar kif għandna ngħixu b'mod li l-ħajja tagħna jkollha tassew skop. Nitolbu llum il-mulej anke msaħħin bl-eżempju ta' Sant Irenew li għażel lil Alla l-ewwel, nitolbuh biex aħna nimxu warajh u biex dejjem iġeddet fina din l-għażla li nkunu dixxipli tiegħu.